Bosta persuni li jitlu meħdejn il-funtana Tritoni jinnutaw kif din il-ġawra tinsab mitfija. Danek kif palissa jinsabu għaddejjin fuqa xogħlijiet ta' tindif li mistennija jieħdu madwar erba' ġimgħat. Fi Pjazza Tritoni, fl-isfond tax-xogħol għaddej, iltqajna mad-direttur tal-manifattura u servizzi fid-Dipartiment tax-xogħlijiet Pubbliċi Rej Karwana u l-uffiċjal tas-sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali Kenneth Kawki. Huma spjegaw ma' One News kif dan ix-xogħol isir kull sitt xhur. Karwana spjega magħna li f'dan il-proċess jitnaddaf l-ilma minħabba l-ħmieġ li jkun trabba fost affarijiet oħra. Dan il-proċess ta' tindif huwa importanti ħafna għax kemm il-lat viżibbli u anke biex tinżamm l-indafa tal-funtana infisa. Biex jekk imman tnuha kif suppost u nibqgħu nżommuha hekk titgawda mill-Maltin u mit-turisti li jiġu jżuruna. Kenneth Kawki spjega magħna kif il-bronz li jifforma il-figuri ta' Tritoni ikollhom bżonn tindif ukoll minħabba l-materjal. Hawnhekk ġi spjegat kif il-muniti li jitwadbu min-nies f'din il-funtana iħamġu l-ilma e kif joħroġ minnhom is-sadid u jtebbu l-qiegħ tal-funtana. Minħabba hekk ikollu jsir trattament iżjed delikat. Jitbatta l-ilma kollu, jitneħħew il-muniti kollha, muniti jitneħħew spiss jiġifieri biex ma jtebbgħux il-qiegħ. Però in-naqra li jdumu fil-qiegħ jitebbgħu naqra il-qiegħ u dan jkun irid jiġi imnaddaf iktar minn mis-soltu minn sempliċiment il-water treatment periodikali. Intqal kif dan il-proċess qed jipprepara lil din il-funtana sabiex tkun fl-aqwa stat possibbli għax-xhur tas-sajf meta bosta Maltin u turisti iżuru il-Belt Kapitali.